Id-deputat prim-ministru Louis Grech tkellem dwar kif il-gvern huwa ottimist li Malta hija mħejja biex fil-ġejjin itkompli bil-vjaġġ tagħha fl-Unjoni Ewropea. Iżda fl-istess ħin il-gvern qed jesplora toroq ġodda għad kabbir ekonomiku, toroq illi fl-aħħar 10 snin ma kinux sfruttati biżejjed. Id-deputat prim-ministru għal dan f'konferenza li kellha lan li tfakkar l-10 snin misħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Grech sostna li l-gvern qed jara li jitfa l-attenzjoni tiegħu fuq tkabbir ekonomiku aktar fit-tul. Għalhekk żied illi ma jkunx għaqli jekk ma nesplorawx opportunitajiet barra l-Unjoni Ewropea. U stqar kif bħalissa l-gvern qed ikompli jibni relazzjonijiet ma' ekonomiji b'saħħithom bħat Ċina. Fl-istess konferenza tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttilli minnaħa tiegħu qal li l-gvern għandu joqgħod attent mir-relazzjonijiet ta' investiment illi jibni ma' pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea fosthom iċ-Ċina. Dan għaliex skontu m'għandu jkun hemm ebda relazzjoni ma' pajjiżi terzi illi tista' tpoġġi friskju l-interess strateġiku li għandha Malta fl-Unjoni Ewropea. Id-deputat prim-ministru Grech kompla jispjega kif l-ekonomija Maltija qed tikber aktar mill-medja Ewropea. Spjega kif kien hemm żieda fil-prodott gross domestiku, tnaqqis fl-inflazzjoni u ħolqien tax-xogħol. Huwa stqar li l-Presidenza Maltija tal-Unjoni Ewropea ħad tiġi f'mument kritiku għal pajjiżna. Dan fid-dawl tar-referendum li qed ħejji l-Ingilterra dwar il-futur fir-Renju Unit. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li jingħataw wisq konċessjonijiet lill-kaċċaturi meta kien innegozjat id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan biex jikkonvinċuhom jivvutaw IVA għall-Ewropa. Qal li issa qed jitħallas il-prezz ta' dik id-deċiżjoni. Busuttil irrefera wkoll għar-reputazzjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u skontu din qed tittappan minħabba l-programm ta' ċittadinanza b'investiment u l-pushbacks. Il-kwistjoni tal-pushbacks tqajmet ukoll mid-deputat prim-ministru Grech li sostna kif l-argument dwar id-deportazzjoni tal-immigranti japplika lil hinn misħubija fl-Unjoni Ewropea. Hawn Grech żied jgħid li l-unika darba li pajjiżna ddeporta lura l-immigranti kien fl-2002.